Fl-2014, il-Ministru Ian Borch ngħata permess biex jibni filla fuq art barra miż-żona tal-iżvilupp fuq wied f'Santa Katarina. Issa huwa mistenni jingħata permess ukoll biex ikollu swimming pool, ġardina kif ukoll żona għall-ikel biswit l-istess residenza u fuq għalqa li s'issa għadha mhix mimsusa. Dan hekk kif l-awtorità tal-ippjanar hija favorevoli mal-applikazzjoni kontroversjali illi ressa l-Ministru. Minkejja oġġezzjonijiet minn numru ta' qdiet ambjentali fosthom din l-art ħelwa flimkien għall-ambjent aħjar u l-Assoċjazzjoni tar-Ramblers. Mistoqsi dwar din l-applikazzjoni, il-Ministru Borch li taħtu taqa' l-awtorità tal-ippjanar insista li mhu qed jagħmel xejn ħażin. Ir-rural policy li ġiet designed u approvata lura fl-2014 tippermetti tali żvilupp. Iżda minkejja dan wieħed minn dawk li qed joġġezzjonaw, Noel Chantar, insista li l-awtorità tal-ippjanar qed tipprova tiġġustifika l-ħruġ tal-permess billi tinvoka regoli differenti li mhux suppost japplikaw għal din iż-żona. Skont Chantar, fil-każ tal-iżvilupp ġdid japplikaw ir-regoli tal-Northwest Local Plan li ma jippermettux tal-iżvilupp u mhux ir-regoli tar-rural policy li Ian Borch u l-awtorità tal-ippjanar qed jinqdew bihom. Barra minn hekk ġin notat kif Ian Borch applika biex jiżviluppa l-għalqa biss wara li les tal-bini tar-residenza tiegħu minkejja li kien diġà xtra. Dan allegatament sar biex jiffaċili tal-ħruġ tal-permess għaliex la darba residenza tkun lesta, iż-żona ġdida titqies parti integrali minnha. Minkejja li l-awtorità tal-ippjanar tisħaq li s-sit m'għandux xi importanza agrikola partikolari, l-iżvilupp ġdid ta' Ian Borch mistenni jibda l-għalqa mhux mimsusa ta' 600 metru kwadru fi spazju privat li se jiġi landscaped bi swimming pool u koll zona għall-ikel. Dwar ir-residenza ta' Ian Borch diġà kien hemm investigazzjoni mill-Ombudsman li kien ordna review tal-permess kif ukoll mill-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni li għamlet tagħha wkoll il-konklużjonijiet tal-Ombudsman.